Min barra li huwa magħruf għal kitba tal-filosofija u drammi, ġew Friggieri hu magħruf ukoll għal għadd ġmielu ta' novelli u poeżiji. It-tim tagħna ltaqa' ma' Friggieri sabiex jiskopri aktar il-pinna ta' dan l-awtur versatili. Jiena bħal kull awtur dejjem għandi bżonn dik ix-xrara ta' ispirazzjoni li ma tkunx taf mnejn tiġi, tista' tkun miexi fit-triq, tista' tkun qed issuq, tista' tkun l-università jew waħdek fil-kamra. Insomma għandek bżonn dejjem dak il-bidu. U inti dejjem tintlaqat minn xi ħaġa li forsi lanqas tkun qed timmaġina dak il-ħin li tista' tikteb poeżija jew storja fuqha, imma hemm tkun, allura tiġik din l-idea ma tkunx taf mnejn ġejja u inti jkollok 700 sena. Sakemm tiġri lura lejn id-dar jew tkun fejn tkun biex issib karta u pinna xi għadni nikteb bil-pinna, ħalli tfittex tniżżel u tikteb fuq il-karta l-affarijiet li jkunu għaddejjin, il-ħsibijiet li jkunu għaddejjin minn moħħok. Trid toħroġ dawk il-ħsibijiet minn ġo fik u tqiegħdhom fuq karta. U hekk il-bidu, dak hu l-bidu tal-proċess kreattiv. Issa jiena fejn tidħol il-poeżija sal-lum ktibt 3 kollezzjonijiet, 3 ġabriet ta' poeżija, intervalli, kadenzi u mit-ħajku. Il-poeżija hija sempliċi, il-poeżija li nikteb jien hija sempliċi, nuża kliem li jifhmu kulħadd u naturalment jiġi interpretat fuq livelli differenti skont il-qarrej, skont l-esperjenza tal-qarrej u kif joħodha ta' il-ħin. Però xbijatu ma dejjem hemm, ma nużax kliem tqil għax jiena nħoss li l-poeżija għandha tikkomunika ma' kulħadd. U nuża ħafna drabi f'din il-poeżija xbijat immaġni minn natura. Għax jiena natura norbota wkoll ma dak li kellna u li llum m'għadux magħna. U ħafna drabi nikteb fuq hekk. In-natura hija xi ħaġa ta' min joża, ta' min japprezza u ta' min jieħu ħsiebha. Sfortunatament mhux dejjem nagħmlu hekk. U aħna nindunaw kemm importanti n-natura, kemm importanti l-ambjent naturali u anki kulturali, jiġifieri storiku li ngħixu fih meta nibdew nitilfuh. Meta narawh jiġġarraf, jew jitmermer, jew jintilef. Għaliex inħossu li naqset xi ħaġa li kienet tagħna, li kważi kienet parti minna, u għalhekk jiddispjaċina. U dan is-suġġett speċifiku għandi diversi poeżiji fosthom 2 li jafuhom sew l-istudenti u t-tfal tal-iskola. Waħda San Niklaw u l-oħra hija dil-poeżija li se naqra issa li jisimha Lajn fil-Misraħ. Niftakar għajn fil-misraħ li minna l-maġġieri jinżel fil-ħawt iċaqċaq u tfal wara l-iskola inniżlu ħalqhom magħha u meta jmorru tfal jinżdu l-asafar. Il-bieraħ mort il-misraħ u l-għajn sibta magħluqa u l-ħawt kien niexef qoxqox. La kien hemm tfal iwersqu biex jixorbu u la kien hemm asafar. Għal huwa lajn fil-misraħ u ma nixxija li nixfet f'qalba, nixfet nixxija f'qalbi. Mekk hemm ukoll l-allitterazzjoni ma nixxija li nixfet f'qalba, nixfet nixxija f'qalbi. Għaliex il-poeżija naturalment għandha bżonn ukoll li min jiktibha ikun jaf x'inhuma l-figuri tad-diskors u jużhom kważi b'mod naturali. Fejn tidħol il-proża, naturalment l-istrateġija trid tkun differenti. Jiena sal-lum minn barra l-istejjer tar-Roni li kienu saru popolari ħafna mal-istudenti u mal-allima tagħhom, ktibt ukoll ħrejjef għal żmienna fl-istil tar-realiżmu maġiku, ktieb li ġie tradott maqlub għall-Ingliż, għall-Franċiż u għall-Ġermaniż. Imbagħad warajh 4 kotba li pubblikaw li l-Kite Group. Nismagħhom jgħidu il-Gżira l-Bajda, il-Fira tal-Foħħar u issa għadu kemm ħareġ Widnet il-Baħar u stejjer oħra. Dawn huma rakkonti, novelli, u allura inti tuża l-istrateġija tar-rakkont u jiena nuża
prinċipalment żewġ tipi ta' strateġija. Jew nirrakkonta jien bħalli kieku naf dak kollu li ġara dwar il-karattru, l-ambjent, iċ-ċirkostanzi li l-karattru jew il-karattri sabu ruhom fihom. Jew nkella inħalli l-karattri infushom jirrakkuntaw fl-ewwel persuna dak li għaddew minnu, dak li ġarbu, dak li għaddew minnu. Dawn ir-rakkonti wkoll huma rakkonti osra, ħafna qabluhom mal-ħrejjef jew mal-leġendi, imma fihom dejjem hemm laqta umoristika, hemm ukoll atmosfera kultant ta' misteru, joħolqu ambjenti u karattri differenti, ċirkostanzi differenti, u dejjem jispiċċaw b'xi sorpriża. U dan jurik din is-sorpriża fl-aħħar turik li l-ħajja mhux dejjem tiżviluppa kif nixtiequha jew kif nistennew aħna li se tiżviluppa. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.